Bejn 2000 u Novembru li għadda seħħu 88 omiċidju li fihom kien hemm 94 persuna vittma. ċifri li ngħataw fil-Parlament fis-seduta ta' tnejn jirriżulta li matul is-sena 2012 seħħu l-akbar ammont ta' delitti li fihom kien hemm 12 vittma b'4 minnhom jinqatlu f'delitt doppju. Minn dawn kien hemm 3 li kienu nisa bil-maġġoranza jkunu irġiel. Fl-2003 u fl-2006 ma saru l-ebda omiċidji, waqt li fil-kumplament ta' snin l-2011 seħħu lanqas ammont ta' omiċidju meta nqatlu 3 nisa. Iċ-ċifri juru wkoll li matul dawn it-18-il sena li żar vittma nqatlet fl-2001. Fil-fatt matul din is-sena li fiha seħħu 7 omiċidji, wieħed minnhom kien delitt doppju, dak ta' meta nqatlet tarbija ta' sbatax-il xahar u amma ta' 22 sena. L-ixjaħ żewġ vittmi kienu 2 ta' 79 sena, anzjan li nqatel fl-2000 u anzjana li nstabet mejta f'għawdex fl-2002. Minn 94 vittma, 33 minnhom kienu nisa, bil-maġġoranza tagħhom inqatlu b'daqqiet ta' arma li taqtaw bil-ponta. Il-biċċa l-kbira tal-vittmi kienu Maltin, bi 15 vittma jkunu ta' nazzjonalità barranija, bl-aktar każ riċenti jkun dak ta' Novembru meta nqatel raġel Libjan. Kienu 7 persuni li tilfu ħajjithom fi splużjonijiet, b'2 minnhom kienu nisa, waħda f'każ li jmur lura l-2005 u bl-aktar riċenti li jkun dak tal-qtil tal-blogger Daphne Caruana Galizia li seħħ f'Ottubru ta' din is-sena. Is-sena 2017 rat 8 vittmi fejn 2 minnhom mietu kawża ta' splużjoni bomba, 4 nqatlu barma li taqta' u 2 btiri, minnhom waħda kienet mara. Il-maġġoranza tal-każijiet kollha ġew solvuti fejn minn total ta' 94 vittma huma 26 omiċidju li għadhom ma ġewx solvuti. Din l-istatistika ngħata mill-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia.